Wara iż-żidiet fil-pensjoni, minn din il-ġimgħa l-anzjani se jibdew jirċievu pagamenti oħra kif imħabbra fil-baġit. L-anzjani li jkunu laħqu l-età tal-pensjoni iżda għadhom ma għalqux 75 sena u li ma ħallsux biżżejjed bolol biex jieħdu pensjoni se jingħataw bonus mill-gvern ta' bejn 150 u 250 euro fis-sena. Dan ifisser li b'kollox se jitħallsu 27,572 persuna li jaqgħu taħt is-Senior Citizen Grant biex bejniedhom se jieħdu aktar minn 8 miljun euro. Dawn fil-waqt li ftit aktar minn 12,000 persuna li fil-maġġoranza tagħhom huma nisa li jkunu laħqu l-età tal-pensjoni iżda għadhom ma għalqux 75 sena u li ma jkunux ħallsu biżżejjed bolol biex jieħdu pensjoni se jgawdu bejniethom minn ftit anqas minn 2.5 miljun euro. Intant anzjani tal fuq minn 75 sena li jkunu għadhom jgħixu fid-djarhom se jingħataw 300 euro. Dan ifisser li s-somma totali allokata għal dawn l-ozzijiet mistennija ferm mill-anzjani hija ta' 10,722,290 euro. Ministru għall-Familja u Solidarità Soċjali Michael Falzon għalli din hija xhieda ta' kemm il-Gvern u kommess li jkompli jagħmel id-differenza għall-aħjar fil-ħajja tan-nies għax dan u gvern li jwettaq dak li wiegħed. Impenn li wieħed jagħmel il-livell tal-ħajja aħjar għal dawk il-persuni, impenn li inti għalkemm biex ngħidu hekk ma kellhomx kontribuzzjoni biżżejjed f'dan il-każ fuq dit-tieni bonus qed nitkellmu dwaru xorta waħda l-Gvern ħoss li mill-ġid tal-pajjiż minn dik li tiddawwar l-ekonomija għandha nilħu lil kulħadd mhux lanqas lill-pensjonanti tagħna.